Illum se naqralkom il-ktieb ta' Ivan de Battista li huwa jismu Lid tad-Deb. Huwa ktieb li jitratta tema li xejn mija faċli, hija tema tal-bullying u li din ħatuħodna wara l-bankijiet tal-iskola. Il-ġenituri taż-żgħażagħ kienu qed jinkwetaw fuq uliedhom, kienu tilfu l-privates. Ħadd minnhom ma kien ġie lura lejn daru. Huma ċemplu l-iskola biex jaraw x'kien inqala. L-għalliema u s-surmast inħasdu għal dik l-aħbar. Din kienet ġdida għalihom. Ġieli ċempel xi ġenitur għal xi student jew tnejn, imma mhux għal 10. Rridu jaraw x'se jagħmlu u malajr kemm jista' jkun. Uħud mill-ġenituri kienu tal-idea li jdaħlu l-pulizija fin-nofs. Tal-inqas hekk kienu jserħu rashom li t-tfittxija kienet qed issir kif suppost. Biss l-iskola ridet tinvestiga hi l-ewwel. Is-surmast fuq quddiem-nett ried illi jara x'ġara mill-bidu sal-aħħar. Ħada b'serjetà kbira. Mar hu stess flimkien ma' xi 5 għalliema li kien fadal l-iskola dawk il-ħinijiet biex ifittxu lil dawn it-tfal. Xi ġenituri riedu li anke jiġu huma stess jagħmlu tfittxija. L-ewwel ma marru kien fil-klassi ta' dawk is-subien. Kif fetħu l-bieb, is-surmast inħasat. Hemmhekk fuq xi wħud mis-siġġijiet kien hemm xi basktijiet taż-żgħażagħ mitluqin fuq il-mejda. Is-subien kienu qishom sparixxew minn dik il-klassi, donnu li kienu nħatfu f'daqqa minn xi għaljen. Biss l-akbar misteru kien li l-basktijiet ma kienux kollha hemm. Kien hemm xi 4 fuq għajnejhom neqsin. Din iktar kienet se tikkumplikalhom it-tfittxija tagħhom. Tagħthom rashom ma kienux jafu minn fejn se jaqbdu jfittxu. Kienu diġà għaddew 3 kwarti, is-subien kellhom jaslu d-dar nofsija qabel. Is-surmast reġa' mar lura fl-uffiċċju tiegħu biex iċempel lill-ġenituri tagħhom. Rid jinfurmhom x'kien skopra sa issa. Wedhom li kien se jsibilhom it-tfal qawwijin u sħaħ. Biss fil-fond ta' qalbu kien diġà qed jaqta' qalbu li jsib xara minnhom. Kien diġà qed jara lilu nnifsu wara l-iżbarra. Beda jisħet issija u l-mument li kien stinka tant biex jilħaq surmast. Beda jaħlef qalbu jwiet l-Alla li jekk qatt kien se jsibhom kien se jagħmel weda kbira. Sa dan it-tant l-għalliema kienu qed ifittxu, infirdu kollha u daru l-inħawi kollha tal-iskola. Ridu jsibuhom qawwijin u sħaħ. U kien jaqblilhom li jagħmlu hekk. Missier wieħed mill-istudenti ħadd minnhom ma rid joħlom li jkollu x'jaqsam miegħu. Dan kemm il-darba tela l-iskola dejjem jgħeddet lill-għalliema u lis-surmast li jolli l-iskola. Kien jimlihom biex korada u jitlaq il-barra. Cedric u Justin kienu qishom friski daqs ħassa taħt is-siġra tal-ħarrub. Kienu qed jgħidu bejniethom iċ-ċajt. Bdew jiddieħku b'dawk iż-żgħażagħ fl-għalqa ta' taħthom. Issa kienu lemħuhom u ma tantx ħabblu rashom illi kienu ħafna. Kienu jifilħu għalihom. Xejn Cedric kien se jitrenja l-mossi kollha li kien tgħallem fil-lezzjonijiet tal-arti marzjali. Iva, hija tema komplikata. It-tema tal-bullying mija faċli għal ħadd u naffrontawha b'xi mod il-kol kemm aħna fl-iskejjel tagħna. Importanti. Jekk xi darba jinqala dan il-każ, tkellem u tkellem mill-ewwel, sib persuna ta' fiduċja u iftaħ qalbek magħha. Dak kollox għallum. Inselli għalikom.